Għaddejjien pjanijiet biex titwaqqaf Kumpanija Pubblika sabiex tmexxi u tieħu ħsieb it-twettiq tal-proġett tal-Pipeline tal-Gass kif ukoll l-opera tal-infrastruttura la darba tkun ikkummissjonata. Il-proġett tal-Pipeline tal-Gass huwa meqjus bħala wieħed importanti ħafna għaliex pajjiżna jingħaqad mal-Ewropa għal provvista ta' sors importanti ħafna tal-enerġija. U l-ħidma għaddejja qatih sabiex il-pipeline lilu jiġi mwiegħed b'bosta snin jitwettaq. Filfatt issa diġà nstab id-disinn bażiku tal-infrastruttura neċessarja, ġiet identifikata r-rotta bejn Malta u Sqallija u s-siti fejn se jitpoġġew it-terminal stations ġewwa Ġela u Dellimara, il-postijiet minn fejn se jibdew jispiċċa il-pipeline. La darba l-pipeline tal-Gass ikun lest, it-tanker tal-LNG se jitlaq darba għal dejjem mill-port ta' Marsaxlokk. Il-pipeline huwa pass ieħor pożittiv wara li mill-heavy fuel oil l-iktar żejt li jniġġes bdejna nużaw il-gass u pajjiżna beda jgawdi minn kwalità tarja iktar nadifa. Dwar dan il-proġett is-sena li ġejja se jibdew isiru l-istudji dettaljati ambjentali kif ukoll tekniċi, inkluż tar-rotta kollha tal-baħar btul ta' madwar 152 km. Il-Gvern mistenni japplika l-fondi Ewropej għal dawn l-istudji li se jkunu jiswew madwar 8 miljun euro.